Żewġ żgħażagħ ta' 24 sena u 16 sena ġew arrestati b'rabta mal-lega traffikar u pussess ta' droga fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt fl-isla wara l-pulizija kienu jilhom diversi jiem josservawhom. L-ewwel arrest kien ta' żagħżugħ ta' 24 sena Davis imkallef fir-residenza privata tiegħu. Hawn instabu 24 pakkett b'sustanza bajda suspettata droga kokaina, nettax il-pakkett b'sustanza kannella suspettata droga eroina, blokka suspettata raża tal-kannabis kif ukoll diversi oġġetti relatati mal-abbuż u traffikar ta' droga, kif ukoll ammont konsiderevoli ta' flus kontanti. Il-ħadd filgħodu mikallef tresal qorti quddiem il-Maġistrat Audrey Demicoli li ddeċidiet li jinżamm arrestat minkejn li wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjubin kontrih. L-avukati tiegħu Franco Dobono u Janika Buġeja talbu għall-ħelsien mill-arrest iżda l-uffiċjal prosekutur oġġezzjona għax qal il-qorti fadlilha tisma' x-xhieda. B'hekk il-Maġistrat Demicoli ċadet it-talba għall-ħelsien mill-arrest u ħarġet ordni biex jibqa' taħt arrest preventiv sakemm il-każ tiegħu jibda jinstema' fil-qorti. Sa dan it-tant minn tfittxija li saret fuq iż-żagħżugħ ieħor, il-pulizija sabet pakkett suspettat li fih kien hemm ħaxixa tal-kannabis u xi affarijiet oħra relatati mal-abbuż ta' droga u mistenni jitressaq quddiem it-Tribunal tal-Ġustizzja għax għadu minorenni aktar il quddiem.